Chris Said mhux qed iżomm mal-linja tal-partit u din qed iddejjaqni. Kien dan id-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'intervista mal-professur Andrew Azzoppardi waqt il-programm Għandi xi ngħid fuq Radio Malta. Nixxu mhux x'mozzjoni wassal Chris Said għalija, imma li dak kellna il-grupp tagħna fejn suppost tiddeċiedi tiddiskuti u tagħmel kollox hemm ġew tieħu deċiżjoni waħda. U telaq għal rasu ħa inizjattiva għalih. Dik illi dejqitni u jiena u għażel ukoll imbagħad li jagħmlu pubbliku da kollu. Mistoqsija Chris Said għandu jispjega ruħu fl-eżekuttiv tal-partit, Delija qal li dik se jiġi għalija fi żmien li ġej. Il-kap nazzjonalista ma qatx lura wkoll milli għaddi battuti fil-konfront ta' Said. U fli semmejt li ta' Chris Said ovvja ċara daqs il-kristalli dak kien il-partit li fata tiġrija ta' kontest. Il-tnejn li aħna f'din il-kontest għadna jiġri x'jiġri. Wara aħna ħankunu hemm biex ngħinu lill-partit, eċetera. Julian Pares? Però ma rridx ngħaddi l-ġudizzju jien. Meta mistoqsi dwar il-mod ġdid li wiet fil-kampanja l-ħatta tal-kap u xi tiħalli l-frott, Delija konferma l-qasma li għandu fil-partit. Però nkun qed nikdeb jekk ngħidlek li m'hemmx dak in-naqra concerns, dik in-naqra turbolenza, dik in-naqra imma dak kif ħajaħsibha fuq hekk, kif ħajtkellem fuq hekk, dik in-naqra reżistenza ta' min isu ma jridx jitlaq mill-modi antiki. Jiena l-kampanja tiegħi qed mod ġdid. Hekk u hekk qed nagħmel. Hemm min jirreżistih dak, hemm min mod ġdid jarah mod illi ma jogħġbux. Mistoqsi dwar id-djun li għandu fosthom ta' 80,000 euro mad-Dipartiment tat-Taxxi Interni, Delija ma kellu ebda risposta u minflok fetaħ attakk fuq l-istess dipartiment. Int kellek tħallas it-taxxa ma ħallastix. Tajjeb, jiena kont tard fil-ħlas ta' taxxa bħala persuna privata, mhux pubblika, mhux fil-politika, kelli issue fuq kemm iżommu maxijiet illi issa jiena sal-aħħar ta' sena tiegħi ħaneħles għas-sitwazzjoni. Dak kollu li kelli blura jiġi riżolt nagħmel l-agreement u nħallas. Sawa? Però rridu naraw jekk hux ġust illi jkun hemm maxijiet ta' 12% ta'. Meta inti kollok issues ma tat-taxxa, dak irridu narawhom. B'Delija affaċċjat minn inkwit intern b'numru ta' deputati f'konfoffa biex jresqu vot ta' sfiduċja biex jerġa' jieħu postu Simon Busuttil u qal li Busuttil bħalma għamel Lorenz Gonzi kellu jirreżenja mill-Parlament. Mela żgħad dak li għamel Dr. Lorenz Gonzi qablu. Mhux ifixklek qiegħed allura Dr. Simon Busuttil. Dak jaraw in-nies.